fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. L-Ewkaristija hija laqgħa ta' mħabba tal-Mulej magħna fejn jurina li r-rida tiegħu hi li nkunu ħenjin, li nkunu sereni, kull tip ta' sitwazzjoni li nkunu fija. U llum nisimgħu programm tal-ħajja fil-Vanġelu illi tista' tenna ħafna nkunu ferħanin dak li aħna u bis-sitwazzjoni li ngħixu fija. Għan-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra biex tiċċelebraw denjament din l-Ewkaristija. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti ddaw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti il-maħfra u l-ħnina tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejja. Il-udisi din nofruha għal Ruħ Rożarja Buġejja. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqedna ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien, Elija minn Tisbi ta' Ġilad qal lil-Aħab: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla ta' Iżrael li jien inservi qudiemu ma jkunx hemm dawn is-snin la nida u lanqas xita jekk mhux meta nitkellem jien. Il-mulej kellem lil-Elija u qallu: itlaq minn hawn, iġbed lejn il-vant u mur inħeba fil-wied ta' Kerit, biswied il-Ġordan. Inti tixrob mill-wied u jinik mandajt li ċawl jitimek hemmhekk. Elija telaq u għamel kif qallu l-mulej u qgħad ħdejn il-wied ta' Kerit biswiet il-Ġordan. U ċ-ċawl kienu jġibulu ħobs u laħam mas-sebħ u ħobs u laħam fil-għaxija u kien jixrob mill-wied. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Nerfajnejja lejn l-għolijiet, mimnejn se tiġini l-għajnuna. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonos dak li ħarsek. Ara, la jonos u lanqas jorqod dak li ħares lill-Iżrael. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Il-mulej u dak li ħarsek. Il-mulej u d-del tiegħek fuq lemintek. Ma tolqotx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Iħarsek il-mulej minn kull deni u jħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u dħul tiegħek min issa u għal dejjem. L-għajnuna tiegħi minant il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ifirħu tennew għax raskom kbir fis-smewiet.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien kif ra il-fola Ġesu tela fuq il-muntanja qad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: ħejjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħejjin li mnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħejjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom birthom l-art. Ħejjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għax tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħejjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħnina. Ħejjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Ħejjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu quliet Alla. Ħejjin dawk li huma ppersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Ħejjin intom meta jgħajrukom, jippersegwitawkom u jaqlawlkom kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax raskom kbir fi smawiet. Hekk kienu jippersegwitawhom il-profeti li kienu qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Dolodu għandna aħbar sabiħa dan il-Vanġelu tal-lum. Għaliex aħbar tajba? Għax Alla jurina x'ixtieq minna li nkunu ħenjin, li nkunu sereni, li nkunu fil-paċi mill-qalb tagħna. U l-Vanġelu jibda b'simbolizmu importanti ħafna. Ġesu qal kien hemm folla kbira qudiemu u l-Evanġelista jgħid u tela fuq il-muntanja qad bil-qiegħda u beda jgħallem. Issa dik li toqgħod bil-qiegħda u jgħallem tfisser kif kienu jgħidu fuq il-katedra ta' Mosè telgħu ħafna profeti għaliex is-sedja tfisser l-awtorità, tfisser kelma ta' mħabba. U Ġesu għalhekk iġibuh illi qiegħed jgħallem bil-qiegħda għax għandu dik il-kelma awtorevoli għall-imħabba tagħna, għall-ġid tagħna. Kieku kellna nispjegaw it-tmien bijatitudni ma nispiċċawx f'sija. Mien nixtieq hekk nagħtikom ħsieb żgħir fuq waħda illi toġobni ħafna lili personalment fejn jgħid hekk: ħejjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Issa xi tfisser il-qalb safja? Mhix ta' purezza imma illi fil-qalb naraw is-sabiħ, it-tajjeb li Alla għandu għalina. Għalhekk ħafna drabi aħna qalbna titħawwad għax ma narawx lil Alla f'dik il-preżenza tiegħu f'dik is-sitwazzjoni. U min għandu qalbu safja, jiġifieri għandu dik l-innoċenza, dik is-safa, dik il-purezza li jara lil Alla bil-preżenza tiegħu f'ħajtu. Din hija l-purezza tal-qalb illi f'kollox naraw lil Alla u għalih nagħmlu kollox. Għaliex min jara lil Alla, min jgħix fil-preżenza ta' Alla, min għandu fidi verament f'Alla, jgħix fis-serenità anke fejn umanament ikun jgħix ħajja diffiċli. Ħajja mhux hekk. Min hawnhekk preżenti m'għandux bħalissa problemi ta' saħħa, biża tal-futur u l-bqija għaliex forsi r-relazzjoni tagħna mal-oħrajn mhijiex tajba
forsi minħabba fina, jew inkella minħabba fihom, imma still li inna tinkwitana ftit. U allura f'dik is-sitwazzjoni irrid ikollna qalb sinċira li tara lill-Alla li jħobbna anke f'dik is-sitwazzjoni. Għalhekk eżiż bieb, ejjew illum inħallu l-mulej jikellemna biex naraw dak is-sabiħ kollu li Alla jagħtina. Walla jagħtina ħafna mħabba tiegħu, imma aħna mhux dejjem naraw dan id-don kbir ta' Alla. U l-qoddisa ta' kuljum għandha tenna biex naraw b'qalb sinċira li mħabba ta' Alla li għandu għalija. Għalhekk ħejjin dawk ta' qalbhom safja għax huma jaraw lill-Alla. Fl-aħħar mill-aħħar il-ġenna, il-qaddisin, l-anġli x'qegħdin jagħmlu? Mhix jaraw lill-Alla kif inhu. Aħna nistgħu narawh bil-fidi, imma huma jaraw kif realment hu. U anki hemmhekk qatt narawh fil-kobor tiegħu. Allura il-mixja tagħna fid-dinja permezz tal-fidi iġġibna fil-preżenza ta' Alla. U allura dik tagħtina kuraġġ biex ngħixu ħajja serena, biex fil-qalb ikollna dik il-paċi, għax Alla jrid il-paċi tal-qalb tagħna, irrid li nkunu sereni u tagħtina wkoll il-mezzi meta aħna nagħmlu ħillitna biex nagħmlu r-rieda tiegħu, x-xewqa tiegħu. Fl-isem dak kollha li l-mulej Ġesu sejħilhom ħenja nitolbu lill-Alla l-Missier biex l-isem tiegħu jissebbaħ ma' kull imkien. Għall-Knisja li inti tqaddes bil-preżenza tiegħek nitolbu. Għal kull min jaħdem bla qiegħda biex iġib il-paċi, is-serenità fid-dinja nitolbu. Għal kull minu ibati għal-verità, għal-ġustizzja, għal-reliġjon, b'tama li seħħ il-wedjiet tiegħu kollha nitolbu. Għalina, meta nħobbu u nofru bħala ma inti tħobb u taħfel lina, aħna ngħixu fil-paċi tiegħek nitolbu. Għal-morda, speċjalment dawk li jkunu waħidhom fid-djarja fl-istorjiet biex isibu nies ħenjin li jenuhom u jwasluhom għall-preżenza tal-imħabba ta' Alla nitolbu. Għal dak kollha li jitolbuna li minn hawnhekk minn dan is-santwarju nitolbu għalihom biex il-mulej ikun dejjem il-qawwa tagħhom u t-tama tagħhom nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché il Signore ci possa dare un cuore sincero per vedere la sua presenza nella nostra vita, in modo particolare innanzi a delle scelte nella nostra vita, perché possiamo trovare pace e serenità del cuore. Preghiamo. Nitolbu. Fiskiet ir-resqu it-tal personali tagħna. Missier it-tjieba li għal fis-saltna tiegħek ħejjejt post għal bnedmin kollha. Iftħilna qalbna għal liġi ġdida ta' ibnek u għenna ngħixuha bil-ferħ u bis-sempliċità fuq din l-art. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitej tajdna dan il-ħobs li din nofrulek,
frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajdna dal-imbit din nofrulek, frott tad-dili u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ixħet mulej ħarsa tat-tieba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq niżukkal lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Addis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li llum u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħaj. Għaliex int mulej waħdek iltqajt il-mewt u tajtna l-qawwa biex nemmnu fil-qawmien tiegħek. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħek u f'fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħek u b'tama kbira nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin kollha nfaruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu. Smawietu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tasmuni. Imbierek li ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tasmuni. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ jibati ħal-ħobs rat il-ħaj qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej biex għandru bil-fer amen. Nistennewk sa ma tiġi bi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħaj għax għoġbok tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk u miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar f'ħutna, speċjalment Rosaria Buġejja, li jogħġbok is-sejħila għal għandek minn di-dinja. Ftakar wkoll f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal quddiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha,
li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u btama li tolbu kif għallimna Ġesu, missirna li jinti f'ismawek, jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li tritint kif is-sema jida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naffru l-minu ħati għalina, la daħannex fid-diġrejb iżda l-iżda minna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba u ħina tijak il-paċi fi żminna, biex nkunu ħilsa dejjem mid-dub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla li tneħħi d-nubet ta' dejjem. Danu Ġesu, danu l-ħarruf talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejn jinaħna l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Li
Grazzi, Signor Alla, gloria al mistero li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Saħħaħna mulej bitqarbina li għamilna biex għal-ħnina tijek ninħallu mill-irbit ta' kull ħażen u nimxu l-qoddim fitre it-tajba bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu talba ma' xulxin lil-Omna Marija ta' Pinu biex tħarisna u tatina s-sem fil-għena tal-ħajja meta jekk aħna naraw lill-Alla f'kollox u f'kull sitwazzjoni. Naqdu kollha l-intenzjonijiet tagħna u ta' dawk li jitolbu għalina. Għalhekk ngħidu flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina metinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. In-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.